Niġerjan ta' 29 sena li qod ir-Rabat Għawdex ġie mixli l-istupra mara quddiem il-Maġistrat Simon Grech huwa ġie akkużat li fit-3 ta' Ġunju bejn nofsinhar u s-satejn ta' wara nofsinhar stupra mara fir-Rabat Għawdex u żamm l-istess persuna kontra il-volontà tagħha. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba fil-konfront tiegħu u qed jinżamm taħt arrest. Raġel li weħel il-ħabs fuq ħruq ta' karozza u tefal petrol fuq mara se jara l-każ tiegħu jerġa' jinstema' minħabba teknikalità tal-qorti. Felice Delija ta' 54 sena minn Witilajn f'Diċembru li għadda kien ġie kkundannat 4 snin ħabs. Delija appella bl-imħallef Aron Buġejja kkunsidra dan l-appell bħala validu u bagħat il-każ lura fil-qorti tal-Maġistrati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.